Jismu Ilije Konstantin, ir-Rumen ta' 31 sena illi wieġeb mhux ħati għall-omiċidju ta' Josef Rivas f'Paċeville u għatressa il-qorti quddiem il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ it-tnejn għal-ħabta ta' nofsinhar wara li jinħareġ mill-isptar. Konstantin derdieħel il-qorti bil-qiegħda fuq quddiem ta' karozza tal-pulizija hekk kif għandu saqajh infaxxata. Preżenti fl-awla kien hemm ukoll uħud mill-qraba tal-imputat. Dan id-delitt seħħ fil-5 ta' Diċembru meta 3 Rumeni allegatament qabżu fuq Rivas u tawh daqqat ta' sikkina u miet ftit tal-ħin wara l-isptar Mater Dei. It-tielet akkużat kellu jitressaq il-qorti il-ħadd li għadda iżda kellu jerġa' jiddaħħal l-isptar għall-kura wara li rapporti qalu li reġa' ħassu ħażin. Waqt is-seduta, id-difiża ma talbitx għall-ħelsien mill-arrest u kien għalhekk li jinżamm arrestat wara li wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-ġimgħa li għaddiet tresqu iż-żewġ aħwa Rumeni li kienu involuti f'dan l-istess omiċidju fejn huma wkoll wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Il-midja Rumena żvelat li Rivas kellu identità oħra fejn kien magħruf ukoll bħala John Ingleżu.